L-impenn sieħ tiegħi hu favur kultura politika li tirrispetta l-iskrutinju, kultura li tħares il-ġurnaliżmu indipendenti u li tilqa' l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti bit-trasparenza niksbu l-fiduċja kemm fost il-poplu tagħna u anke fajnejn il-pajjiżi l-oħrajn. Ex-tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt riċeviment organizzat għal ġurnalisti u l-imsieħba soċjali fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn Alex Borg tkellem dwar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista għas-sena 2026. Alex Borg sqar il-ġurnalisti huma s-sinsa tad-demokrazija fil-waqt li saħaq fuq l-importanza tax-xogħol tal-ġurnalisti biex tkun magħrufa l-verità hawn esprima tħassib tiegħu għall-attakki, l-intimidazzjoni u l-assassinju tal-karattru li għadna naraw fil-konfront ta' ġurnalisti f'pajjiżna u fakkar ukoll fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja u qal li dan ma kienx biss attakk fuq ġurnalista imma wkoll attakk fuq id-dritt li l-poplu jkun jaf il-verità fil-waqt li qal li huwa ta' dispjaċir li rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta baqgħu fuq l-iskaffa. Alex Borg kellem dwar fatturi oħra li huma ta' tħassib kbir fosthom l-għoli tal-ħajja, id-diffikultajiet ta' minnu bin-negozju, it-tkabbir li mhux qed jinħass minn kulħadd, l-infiq bla rażam tal-finanzi pubbliċi u n-nuqqas ta' viżjoni tal-gvern fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hemm bżonn bidla lejn aktar kwalità, imma din il-bidla tkun ibbażata fuq dialogu serju mal-imsieħba soċjali, mal-professjonisti u s-soċjetà ċivili u l-NGOs biex dawn ikunu parti mit-tfassil tal-politika ekonomika ta' pajjiżna. Alex Borg awgura li din tkun sena fejn bil-kontribut ta' kulħadd terġa' tinbena l-fiduċja bejn l-istituzzjonijiet u ċ-ċittadini, bejn min imexxi u l-imsieħba soċjali, bejn il-politiċi u l-pubbliku biex flimkien nibnu l-Malta u għawdex li nixtiequ.